Is-sentimenti huma mħalta. Ferħ, entużjażmu, gratitudni u xi ftit biża' wkoll. Jien Matthew Bajjada, għandi 26 sena u djakru. Quddiem id-djufijiet tiegħi inħoss dejjem aktar il-bżonn li nikkopera mal-grazzja li jekk il-Bank Benerit ser nirċievi fl-ordinazzjoni u nħalli dejjem aktar inmu lejn qiegħda bija kif jixtiequ. Din is-sena wrietni xi tfisser verament logħtja u l-qadi lill-Alla. Kienet sena li laqqietni ma' esperjenzi ġodda, ma fuq kollox kienet sena li qarbitni aktar lejn in-nies, mod speċjali fl-għejxien u x-xandir tal-kelma t'Alla u permezz anke tas-sagramenti. L-ewwel qabel kollox nixtieq li ikolli qalb li tkun dejjem aktar tixbaħ lil dik ta' Kristu. Nixtieq ukoll li Alla jinqeda permezz tiegħi sabiex jasal għand il-persuni u jagħtihom imħabbtu. Issa kif u x'fatta inħalli f'idejh. Is-seminarju huwa familja oħra, familja li magħha taqsam il-ħajja tiegħek, l-esperjenzi tiegħek, imma fuq kollox huwa dar fejn fiha permezz tal-formazzjoni tiskopri s-sejħa ta' Alla għalik u taraf kif dik is-sejħa tista' tuża għal ġid tal-oħrajn. Il-bniedem tal-lum minkejja diversi żviluppi illi jagħmel inħoss li xorta waħda għad għandu bżonn lil Ġesu fil-ħajja tiegħu. It-triq lejn is-saċerdozzju forsi tista' tidher twila, qiebsa fid-dinja tal-lum, però żgur illi Alla jkun magħkom.